Karozza ddiżinjata u mibnija mill-bidunet minn studenti tal-Fakultà tal-Inġinerija, bl-għajnuna ta' studenti mill-Fakultà tal-Ekonomija, il-Management u l-Accountancy. Dan proġett li ħa kważi sentejn, għadu kemm tlesta u fid-29 ta' Awwissu dawn l-istudenti se jkunu Parma fl-Italja biex jippreżentawh u jikkompetu ma' studenti minn madwar 80 università mid-dinja kollha. Kompetizzjoni li hija bbażata fuq preżentazzjonijiet dwar id-diżinn u l-aspett kummerċjali kif ukoll wirjiet dinamiċi fl-aċċelerazzjoni, i-brekjar u r-reżistenza. F'din tal-aħħar il-karozza tinstaq għal 22 km sħaħ bla waqfien. Dennis, wieħed mill-istudenti, spjegalna kif beda dan kollu. Di konna tim ta' 10 minn nies li ħafna minna nħobbu l-karozzi u ddeċidejna li malli rajna dal-poster tal-competition li ħassra li mawx tima u Malta li qed jagħmel xi ħaġa hekk. Tkellimna wkoll ma' Luke, l-istudent li huwa wkoll is-sewwieq ta' din il-vettura. Huwa kellimna dwar l-esperjenza fis-sewqan ta' din il-karozza. Hija vettura tiġri tħoss l-accelerazzjoni, għandek ix-shifting huwa fast, throttle response fast. Min-naħa l-oħra hemm element li titqgħod tibżalija għax di taf xi bnejt taf fejn huma l-weak spots tagħha. Qed nirrappreżentaw il-Malta ma tridx tafsil għal-limits wisq. Ġifieri trid issib bilanċ bejn dawk it-tnejn. Min barra d-diżinn u l-binja tal-karozza dan il-proġett involva wkoll tfittxija għal fondi u permezz ta' numru ta' sponsors dawn l-istudenti setgħu iwettqu l-pjan tagħhom. Din hija t-tieni darba li tim mill-Università ta' Malta sieħu sehem f'din il-kompetizzjoni. It-tim ta' tlielaq tal-Università ta' Malta jittama li dan il-proġett iħeġġeġ aktar studenti jersqu l-qudiem, jagħmlu titjib fuq il-karozza ta' din is-sena u jibnu karozzi ġodda biex jieħdu sehem fil-Formula ATA u kompetizzjonijiet simili fis-snin li ġejjin. L-istudenti ħadmu fuq dan il-proġett li lin mill-istudji tagħhom fl-università u diversi partijiet mill-karozza, inkluż id-diżinn, inħadmu għal kollox minnhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolof flimkien mal-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi faħru din l-inizjattiva imprenditorjali u ta' inġinerija. Proġett li qabel il-kompetizzjoni diġà huwa suċċess li qed joffri esperjenza mill-aqwa lil dawn l-istudenti.